Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Alla bagħat l-Anġlu Gabriel fil-belt ta' Galilija, jisimha Nażaret, għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejnha u bejn ruħha x'seta' tqgħod tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax insib grazzja quddiem Alla. Ara int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan, la darba ma narafx raġel? Iżda wieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħeddel tagħha fuqek u għalhekk dak li jitwiled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, l-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħita hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur, dak li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiema. Id-dar tal-Alla ma tinbenix bil-ġebel, id-dar tal-Alla tinbena bin-nisa, l-irġiel, it-tfal li huma wlied Alla, imsejħin biex ikunu l-familja tal-Alla. Alla m'għandux bżonn djar, knejjes, artali, tempi, dawn għandhom bżonnhom aħna l-bnedmin. Alla ma jridx jgħix ġo dar magħluqa biex joqgħod fiha kif jgħidu l-Ingliżi cozy. Veru li jinsab magħna fit-tabernaklu, imma l-ebda tabernaklu ma jista' jesal lill-Alla u jżommu msakkar ġo fih. Aħna jħossu komdi meta joħroġ minn ġol knejjes tagħna u jdur u jiġri fit-toroq, fid-djar, fil-fabbriki, l-isptarijiet, fl-ibliet u l-irħula tagħna. Hemm ikun tassew għall-qalbu għax ikun wieħed minna biex jaqsam magħna l-ferħ u n-nikjet tagħna. Meta lil Ġesu staqsew fejn joqgħod, wieġeb: La safar għandhom il-bejtiet, imma bin il-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Id-dar li jgħix fiha Alla jrida miftuħa minn kull naħa għax hu jgħix kull imkien, fil-qalb ta' kull bniedem. U jixtieq li kull bniedem iħossu ħieles li jidħol f'din id-dar tiegħu kull xħin u meta jixtieq u jeħtieġ. Id-dar tal-Alla hija qalb miftuħa. Dal-miliet lest tiftaħ beraħ il-bibien u tperraġ il-persajni ta' qalbek biex meta jiġi ħabbatlek iżib bib miftuħ u dar lesta tilqaw u jekk tilqaw se jgħammar miegħek, jikol jixrob minn dak li tikol u tixrob int, iqum u jorqod miegħek. U biex jekk minn quddiem tkun tista' twaħħal plakka mad-dar tiegħek. Amanuel, Alla ġie joqgħod magħna. Meta wasal iż-żmien, l-Anġlu marant waħda xebba jisimha Marija mill-familja ta' David. Alla jmur iħabbat il-bib tal-umanità għax Marija il-Knisja tara xbija tal-umanità kollha kemm hi. Mar jistaqsija trid tiftaħ qalbha għalih biex permezz tagħha jidħol fil-ħajja tal-bniedem. Dakinhar saqsal Marija, llum jistaqsi lilek u lili jekk iridux jibni daru fostna. Fina qed ifittex dar tad-demm u l-laħam, dar sħuna u taħrab qalb mimlija mħabba. Jixtieq jgħix ġo dar miftuħa, bitwieqi u bibien miftuħin beraħ biex jidħol fija kull min jixtieq u kull min qiegħed ifittex ftit ħniena u kenn.